Inawgurat iċ-ċentru ġdid għaż-żgħażagħ fil-belt b'investiment ta' 350,000 euro biex minn palazzin tas seklu 18 mitluq issa sar post irrestawrat les biex jilqa' liż-żgħażagħ u l-komunità beltija fih, fosthom it-Teen Club. Iċ-ċentru Santu Roccu ġie finanzjat permezz tal-fondi mill-iżvilupp amministrat mill-Awtorità tal-Ippjanar. Dan iċ-ċentru ġie inawgurat mill-Ministru għall-Ippjanar Aron Farrugia fejn sostna li dan iċ-ċentru se jipprovdi spazju soċjali sigur liż-żgħażagħ tal-belt u tal-madwar. Inbidel issa f'post fejn ħajlqa' diversi żgħażagħ fl-Inner Harbour Area ninsabu l-Belt Valletta, però jinfetaħ għal dawk iż-żgħażagħ kollha li huma interessati jiġu hawnhekk għal diversi affarijiet, gwida akademika, spiritwali, imma wkoll post fejn jiltaqgħu biex iż-żgħażagħ tagħna jitilgħu b'valuri prinċipji tajbin. Il-project leader tal-proġett Teen Club Maurizio Lapira qal li l-missjoni hija li żgħażagħ ikollhom spazju alternattiv. L-istess tenna l-Arċipriet tal-Parroċċa San Pawl fil-Belt, fil-waqt li saħaq li dan il-proġett huwa għall-komunità kollha. Għandana u li jkunu f'ambjent safe fejn jistgħu jkollhom formazzjoni. Naturalment hemm kmamar oħra tal-laqgħat li jistgħu jintużaw pereżempju mill-anzjani, mill-adulti, għaw kappella tas-sagrament użata minn kulħadd mill-parroċċani. Jiġifieri ħajkun għall-komunità kollha, post tal-komunità għall-komunità. Intant, is-Sindku tal-Belt Alfred Zammit tenna li l-Kunsill Lokali kellu rwol attiv biex jinkisbu l-fondi, fil-waqt li kellu appell għaż-żgħażagħ tal-Belt. Appella liż-żgħażagħ Beltin biex jattendu f'dan iċ-ċentru u jagħmluh suċċess, jagħmluh wieħed ħaj, jitilqu ftit il-mobile u jiġu hawnhekk jilagħbu ma' sħabhom, jitalmu il-katekiżmu. Hemm bżonn illi t-tfal tagħna jerġgħu jirritornaw bħal meta konna żgħar aħna nattendu l-Azzjoni Kattolika u l-Mużew. Il-Ministru Farrugia tem jgħid li l-Fond tal-Iżvilupp għandu madwar 30 miljun euro biex isiru proġetti oħra fil-lokalitajiet madwar Malta u Għawdex.